Mela ħna għal t-tieni qari, meħut mill-litra l-librej, kif nafu għedina għaddej minn matul dil-litra s-sejna ħafna xur. U naraw kif nistaw nitimaw l-ruħna minna. Ebrej 11 minn vers 23 sa 27. Bil-fidi Mosa, meta twilet, kien moħbi għal 3 xur mill-ġenituri tijaw. Għax raw l-ittifel ċkejken kien sabiħ. U ma beżawx mill-edit jew mill-kmand tas-sultan. Bil-fidi Mosa, meta kiber, irrifjuta mill jkun imsejjaħ iben bint Farun. Għażel aktarx li jkun immaltrattat mal-poplu tal-la mill jkollu d-gawdija transitorja tat-tnub. Ikkonsidra lajb tal-Kristu bħala għana akbar mit-teżori tal-Eġittu, għax kien qed iħares l-premju. Bil-fidi ħalla l-Eġittu warajh bla ma beża mill-għadab tas-sultan għax is-saporta bħalli kieku qed jara lill-invisibli. Amen. Mela. Mill-lux tħalt ġo pet shop u sibt raġel xwejjaħ jgħet igerger il-għalix jishtri l-ikel għal-qattusa fit-triq u kull darba l-mumit jitmaħħa id-dur għalix biex tikmu. Il-qattusa miskina mandiex raġuni. Aħna nirraġunaw, mhux vera. Aħna differenti għalla ħalaqna bnedmin li xifti tjawis nirraġunaw. Xifti tjawis għanna dan id-don tal-raġuni. Alla zejjen l-kull bniedem xifti tjawis bil-don tal-raġuni. Però hemm don akbar minn raġuni, don li alla ma jtieħx l kulħadd id-don tal-fidi. U kif jabbinaw flimkien kif fija li hija Kristjan għandi d-don tal-raġuni u għandi d-don tal-fidi, tajjeb, rridu nifmu illi il-fidi hija ogħla mir-raġuni u tiddetta fuq ir-raġuni. Ir-raġuni hija s-seftura ta' sitta li hija l-fidi. Fuq hekk Wistin ta' Eppona kiteb ħafna. Però ħal naqralkom din is-silta li nsibu fil-kitbit tiegħu. Jgħidilna l-fidi hija bil-wisq akbar mir-raġuni. Ir-raġuni xi ftit jawwis hija d-don tal-grazzja komuni lill-bnedmin kollha huma minn huma. Il-fidi hija d-don speċjali tal-Ispirtu li bih ningħaqdu ma' Kristu f'unjoni vitali għas-salvazzjoni tagħna. Jeħtieġ mela niddistingu bejn il-fidi u r-raġuni. Dak li nifhmu huwa dovut għar-raġuni. Dak li nemnu huwa dovut għall-awtorità. Il-fidi hija bbażata fuq il-kelma tal-la, il-kelma awtorevoli tal-la. Trid tkun il-fidi ultimament biex tassistina nifhmu aħjar. U hawnhekk għandu frażi famuża tiegħu da Wistin ta' Eppona. Credo ut intelligam. Nemmen biex nifhem. Nemmen biex nifhem ir-realtà ta' madwari u kwalunkwe ħaġa oħra. Credo ut intelligam. U biex nemnu ninsabu kompletament dipendenti fuq il-grazzja divina, mod hija b'xejn, mhux għax jistħoq ilna jew għax tixraq ilna. Il-fidi allura qotja speċjali li Alla jagħti lil xi wħud mill-bnedmin, tajjeb, jagħtiha lill-magħżulin tiegħu li hu kien jafhom mill-eternità, tajjeb, dik il-fidi twassalna biex nieħdu ċertament l-akbar deċiżjoni li qatt nistgħu nieħdu matul omorna. U ċoja, illi fejn nitwieldu mitlufin bħal bqija tal-bnedmin, tajjeb il-fidi twassalna biex aħna nirrikorru biex aħna nħarsu lejn Ġesu u narawh ta' bilħa u nistqarruh bħala l-Salvatur maħtur minn Alla għalina l-bnedmin. Ġifi, il-fidi tagħtina lok illi ħanieħdu din id-deċiżjoni fundamentali f'ħajjitna u b'dik id-deċiżjoni allura ħanibqgħu niddeċiedu favur is-saltna tal-la. Fatti, kemm ta' nies Kristjan u mhumiex, il-ħajja tikkonsisti f'deċiżjonijiet vera, rridu nagħmlu għażliet. Rridu nagħmlu għażliet. Jiena pereżempju qatt tajt 15-il sekonda niddeċiedi li ma ngravata ħan il-bez dal-ħodu. Dik deċiżjoni banali, tajjeb hemm deċiżjonijiet aktar importanti. Forsi x'ħad jiekol, forsi se tagħmel f'ħajtek bħala karriera lil ma ħadiżewweġ. Inti x'ħadiżewweġ fl-aħħar mill-aħħar. Deċiżjonijiet ħin kollu
ħallata ballata xogħol sempliċi, oħrajn kumplessi, xogħol ma ħfief, oħrajn ma tqal biex toħodhom ta' deċiżjonijiet. Xogħol huma konxji u oħrajn huma inkonxji. Nagħmlu deċiżjonijiet kważi kważi minn ma naħsbuha bid-drawa. Tant aħna ilna noħduhom dan id-deċiżjonijiet. Imqar meta ma tieħuġ deċiżjoni fejn iċ-ċirkostanzi juruk li hemm bżonn tieħu deċiżjoni. Però ma toħodiex, xorta waħda tiddeċiedi, vera, biex ma tieħuġ deċiżjoni. Għal inqas sa dak il-ħin. Ġifieri, il-deċiżjonijiet ma nistgħux naħarbuhom. Aħna bħala bnedmin li nirraġunaw irridu nażlu, irridu niddeċiedu. Il-kwistjoni kollha hi x'qegħdin nażlu, it-tajjeb jew il-ħażin. Il-deċiżjonijiet tagħna allura jiddeterminaw il-korsa u l-kwalità ta' ħajjitna. X'tip ta' ħajja għandek illum skont id-deċiżjonijiet li inti ħadt. Id-deċiżjonijiet tagħna iġborhom flimkien u jagħmlu jiffurmaw il-karattru tiegħek. Kristjan, li għandu għal qalbu li joġob lil sidu u jrid ikun dixxiplu galbat ta' Ġesù ta' Nazaret jimmira dejjem illi jagħmel deċiżjonijiet tajba. Mhux sempliċement deċiżjonijiet tajba, imma l-aħjar deċiżjonijiet fid-dawl tal-kelma tagħha. U ma jgħux deċiżjonijiet biss, għax għamak nisbaljaw aħna, kultant nieħdu deċiżjonijiet. Bil-Malti ngħidu tara sa xi berim nieħrek. Tiħu deċiżjonijiet short term. Short term. Illi jolqtuk issa. Però m'intix qed tara l-istampa sħiħa ta' omrok fid-dawl tal-eternità. Il-Kristjan tgħallem bil-grazzja tal-Alla li jieħu deċiżjonijiet long term. Li affettwawh id-deċiżjoni però jiena il ħadd meta kelli 20 sena. Meta smajt l-Evanġelju għal darba, tajjeb, u jiena rrid tinwieġa bħal dak l-Evanġelju. Tajjeb, Ġesù preżentat lili bħala dak li ġie biex jagħti l-ħajja u ħajja aktar bil-kotra, jiena rridtu. U ħad dik id-deċiżjoni li baqgħet taffettwani sal-ġurnata tal-lum u naf illi dik id-deċiżjoni iffurmat li l-ħajja kollha tiegħi. Tajjeb, allura rridu nieħdu deċiżjoni long term. Tajjeb, mhux illi safejn tara l-vista tiegħi ta' għajnejja, tajjeb, imma li inħarsu li ħajjitna fid-dawl ta' nies illi qatt ridu nagħtu kont lill-ħalliq tagħna, tajjeb, lill-Alla li għamilna, Alla li iva f'sens misterjus nisimgħu għadin. Għalkemm ħan iddeċiedu f'sens misterjus, Alla diġà iddeċieda x'sen iddeċiedu. U dinna ma nibżgħux ngħidu aħna li aħna familjari ma' x'tgħallem l-Iskrittura. Allura sofran, Alla kif qal Daniel l-Sultan għallu fidejk, fidejn Alla hemm in-nifs tiegħek u traqatek kollha u inti ma glorifikajtux. Alla ta' bil-ħaq fih ngħixu u nitħarku u għandna l-eżistenza tagħna. Alla jaf mill-bidu, Alla jaf minn qabel ma twelidna x'se nkunu, x'se nagħmlu, x'se ngħidu, kollox il-dettalji kollha. Alla li huwa omniscienti u wkoll sovran, Alla ddeċieda għalina meta nitkellmu dar predestinazzjoni, tajjeb li Alla iffissa it-tmiem tagħna qabel laqqas biss għandna bidu. Il-Bibja tgħallem. Alla berikna b'kull barka spiritwal bħalma għażilna fi Kristu sabiex inkunu qaddisin u bla teba qudiemu fl-imħabba. Il-fatt li Alla jażel lil Ġakob ħabbejtu iżda bagħad lil-Eżaw da fl-Iskrittura kullum kien. Il-fatt li Alla jażel ma jfissirx li aħna ma nagħżlux. Alla jażel u allura Alla minni responsabbli li jiena rrid nagħżel. Okay? L-għażliet tagħna il-Bibja tisħaq kontinwament huma sinifikanti, huma importantissimi
Id-deċiżjoni tagħna jiddeterminaw id-destin etern tagħna. U da qed ngħidu fid-dawl iva naf illi Alla ippredestina it-tmiem ta' kull wieħed u waħda minna tal-bnedmin kollha. Tal-bnedmin kollha. Tajjeb ġifieri rridu rridu nifmu illi l-għażliet tagħna huma reali, reali maħniex pupazzi, maħniex biċċanjama. Il-ħadd ieħor jaħdem u jonġorra jagħmel bija li jrid, aħna bnedmin li għandna raġuni kif ġa għadna, li għandna raġuni, għandna ruħ raġunevoli li nifmu l-obbligi tagħna lejn Alla, li nifmu x'huma d-dmirijiet tagħna, anke mill-kuxjenza tagħna tarrafna x'inhuma d-dmirijiet tagħna lejn Alla li nqimuh, illi rroddu l ħajr, illi nirrikonoxxuh fil-ħajja tagħna, id-dmirijiet tagħna li l-proxmu tagħna, illi ħobbuh bħalma ħobbu lilna nfusna. Tajjeb, dawn l-għażliet huma reali. Huma reali u kifet ħajamlu id-differenza kollha. Fl-Ebrej kapitlu 11 diġà ltqajna ma' eroj tal-fidi mill-bidu illi kollha għamlu l-għażliet tagħhom. Abel għażel illi iqim lill-Alla skont kif Alla qallu illi għandu jqimu. Henok għażel illi jimxi ma' Alla. Noe għażel li jobdih l-Alla meta qallu biex jibni l-arka li bija salva lilu u l-familja tiegħu. Abram għamel ukoll l-għażliet tiegħu meta Alla qallu oħroġ minn art walidek u mu fil Abram bil-fidi għamel dik l-għażla. Għalkemm ma kienx forsi jifhem kollox. U nistgħu nkomplu semmu lil Sara, l-Isaak, Ġakob, Giuseppi u issa jmissel Mosè. Mosè naraw din il-ħaġa essenzjali. Il-fidi tagħna twassalna biex nieħdu deċiżjonijiet. Mhux biss deċiżjonijiet tajba. Deċiżjonijiet illi jonoraw lill-Alla. L-ewwel nett il-fidi taċċetta l-pjan tal-Alla. Il-fidi taċċetta l-pjan tal-Alla minkejja il-pressjoni illi rridu ħabtu wiċċina magħha fis-soċjetà ta' madwarna. Għadilkom illi il-situazzjoni tagħna llum il-ġurnata blajta ta' immoralità ta' divorzju ta' abort u kollox. Mixejn differenti minn kif kienet il-kultura Eġizzjana u pagana ta' żmien Mosè. Frattant, il-ġenituri tiegħu ta' Mosè, Amram u Jokobed, appena kellhom dan it-tifel li huma rawh sabieħ. Rawh sabieħ, tajjeb, għarfu bil-fidi li dat tifel għandhom jippreservawh, għandhom iżommu ħaj. Briskju għal jom fushom kienu lesti li jieħduha kontra l-edit, kontra l-ordni tal-faraun, tajjeb, briskju kbir, għax jekk kieku inqabdu, ovvjament, kienu ħajġu ikkastigati. U zammew ħaj għad leċċur, mbagħad iċ-ċirkostanzi nbidlu assolutament ma setgħux iżommu iżjed u għallu ġietom din l-idea li jagħmlu dan il-basket taż-żift u poġġu t-tarbija u oħtu Mirjam toqgħod għassa biex tara se jsir minn miċkejken huwa. Iva, il-fidi taċċetta l-pjan tal-Alla, l-pjan tal-Alla għal kull tarbija li titwielet hija li dik it-tarbija għandha tgħix. U ħadd jista' jkun l-ogħla farun fid-dinja, ħadd m'għandu dritt jgħid dik tgħix u dik ma tgħix. U dan ngħiduh bil-fidi għana. Il-fidi taċċetta l-pjan tal-Alla. Bil-fidi Mosè meta twielet kien moħbi għal 3 xhur mill-ġenituri tiegħu għax raw li t-tifel ċkejken kien sabieħ. Li Alla b'xi mod għarrafhom illi kellu pjan speċjali għal dak it-tifel. Xi wettaq f'ħajtu. U ma beżawx mill-edit tas-sultan. It-twelid ta' tarbija hija l-espressjoni tal-opinjoni tal-Alla illi l-umanità jmissa tkompli. Aħsbu għadu xejn. Kull tarbija li titwielet, naħseb kull sekonda fid-dinja titwielet tarbija. Kull sekonda, ma nafx l-istatistika eżatt. Kull tarbija li tiġi fid-dinja, Alla qed jgħid irrid illi l-umanità tkompli. Irrid il-pjaneta msejħa d-dinja
ikompli ikun fija n-nies. Nies mamulin fuq xbija tiegħi. L-abort, però, huwa l-espressjoni tal-opinjoni umana illi l-umanità qed tiġġudika lil anfisha. Illi l-umanità ma ħaqqiex tkompli bl-abort. Allora kemm huma affarijiet serji dawn. Bil-fidi mela allura il-wieħed jaċċetta il-pjan tagħha. Mose mill-bidu kien imbierek kellu ġenituri li jibżgħu minn Alla, ġenituri li kienu jafu taħt li ma liġi jaqgħu jiex il-liġi ta' Alla jew il-liġi ta' Farun. U allura Mose mill-bidu kellu din il-barka illi fid-dar ta' missieru omu hemmhekk kellu l-aħjar skola biex jitħarreġ fil-fidi. Jidinu fmu kol li dawk l-uliet modi jillilna għalla ta' omna biex inħarġuhom sabiex jibżaw minn Alla u jgħixu għal glorja tiegħu. Tajjeb, il-fidi wkoll, il-fidi tirriġetta il-prestiġju tad-dinja. Hemm tentazzjoni komuni għalina l-koll. Fina hemm xi jgħidilna uru li jintom xi ħaġa, uru li jintom importanti, uru li jintom aħjar ma' ħadd ieħor, li rridu l-prestiġju tad-dinja li d-dinja ċċaċpinna, li d-dinja tapprovana, li d-dinja taras lejna f'dawl sabiħ biex tgħira għalina bħalli kieku. Hija tentazzjoni qalila insidjuża ħafna ja fil-qalb tagħna u qajla nammettu għadin. Imma mek qiegħda. U hija biss bil-fidi li nistgħu nirreġittaw, nistgħu inwarbu, nistgħu ngħidu le għall-prestiġju tad-dinja. Bħal ma għamel Mosè. Bħal ma għamel Mosè. Araw id-deċiżjoni tiegħu. Bil-fidi Mosè, meta kiber, irrifjuta milli jkun imsejjaħ iben bint Farun. Il-fidi twassalna biex nieħdu deċiżjoni u deċiżjoni importantissimi. Għal kieku Mosè inqeda bir-raġuni biss li hija komuni għal kulħadd, kien jasal xi darba biex jirrifjuta li jkun identifikat bħala t-tifel tat-tifla ta' Farun? Laqas qatt. Laqas qatt. Inħaseb jiena d-deċiżjoni tiegħu fajnejn ħbiebu sħabu u min kien jafu jgħidu dan qed jiġġennen, dan qed jiżmaga. Illa għaliex li kieku baqa taħt djul it-tifla ta' Farun kien ħajkollu f'quddiemu il-prestiġju tad-dinja. Kaj kollu qoddimu tapit aħmar mifrux. Ħajja faċli, ħajja komda. Ħajja fejn kulħadd imil qoddimu. Però bil-fidi issa li hija ogħla mir-raġuni Mosè qed jurina kif għandna nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna. Illi ma narawx sa xiber neħirna narġa' ngħid. Id-deċiżjonijiet li jkunu long term, deċiżjonijiet li iwaslu li qabduna mal-eternità. Mosè rrifjuta il-kultura tal-Eġittu, rrifjuta l-arti tal-Eġittu, rrifjuta r-reġjon pagana tal-Eġittu, rrifjuta l-lussu, il-fama personali, il-pożizzjoni tiegħu fl-Eġittu, rrifjuta kollox. Għaliex? Biex jingħaqad mal-poplu tal-Alla. Għatti seba, vers 22, stifnu isemmih il-Mosè u jgħid, illi Mosè kien imallem, kien edukat f'kull erf tal-Eġizzjani u kien qawwi fil-kliem u fl-emil. Ġvi għandek raġel hawnhekk illi kellu potenzjal enormi. Kellu potenzjal enormi. Li kieku nqeda bil-raġuni biss, kif ċerti Kristjani jħobbu jagħmlu u ma jgħidux id-deċiżjoni tagħhom bil-fidi. Kien jibqa' fil-palazz għas-sultan u l-ħutu l-lut jgħidilhom ħaniprova nitkellmilkom, forsi ma tibqgħux tinħaqru. Ħaniprova ngħaddilkom kelma. Imma le, id-deċiżjoni tiegħu kienet waħda radikali. Kienet waħda radikali mhux ta' kompromess.
Mosè bil-fidi kellu perspettiva fuq l-eternità. Fuq l-eternità, mhux sempliċement il-ħajja preżenti tissa. Realizza illi il-patrimonju tiegħu tal-Eġittu, il-vantaġġi li kellu, il-kisbiet edukattiv, is-suċċess mondan li kellu ma kien se jiswielu xejn affattu. Xejn affattu. Kaħ jgħawdih għal ftit ta' snin, daqshekk. Fajnejn in-nies mitlufa d-deċiżjoni ta' Mosè kienet tidher ġennata, però kienet fir-realtà deċiżjoni ta' erf kbir. Tant erf kbir li ma setax joħodha apparti mill-grazzja tal-Alla li taħdem fih, li kienet taħdem fih. U li ċertament ukoll taħdem fina hekk aħna miftuħin għal dik il-grazzja tal-Alla. It-tielet punt li nixtieq nagħmel magħkom huwa li l-fidi tiċħat ukoll il-pjaċiri tad-dinja. Tiċħat il-pjaċiri mid-dinba tad-dinja biex nagħmluha ċara. Hemm lok għal rilassament u għal li tieħu pjaċir sifa safra tmur tom toħroġ sa kampanja, hija pjaċir dak. Tajjeb? Qegħdin ngħidu għal fidi tiċħat il-pjaċiri mid-dinba tad-dinja. Mosè għażel aktarx li jkun immaltrattat mal-poplu tal-Alla milli kollu tgawdija tranzitorja ta' dnub, ġifieri li gawdi d-dnub u d-dnub fih pjaċir. Ħarsu li jkun fuskom, jiena ħares li għan nifsi. Tajjeb, kultant meta niddinbu hemm ċerta pjaċir. Wara jkun hemm in-nikiet, wara jkun hemm dik il-kuxjenza tnigges. Imma nafu li nfusna aħna. Mosè għażel li jkun maltrattat u ċo li jidentifika lu nnifsu mal-lut li kienu skjavi li ma kellhom ebda poter, ma kellhom ebda drittijiet. Għażel li jmur magħhom aktarx milli jibqa' fil-palazz tas-sultan u jgawdi il-kultura pagana ta' dak iż-żmien. Bernardo ta' Clairvaux dana għax 800 senilu. Ħallilna din il-kelma minn għandu. Fejdinna huwa r-rwol tax-xitan li jissuġġerilna. Aħjarna d-dnub. Huwa r-rwol tagħna illi ma naqblux miegħu. Daqskemm niqfulu, daqshekk ieħor nelbuh. Daqskemm nelbuh, daqshekk ieħor inqanqlu ferħ fl-anġli u glorja lill-Alla. Ġifieri tentazzjoni ta' hemmhekk qegħdin. U jiġu qudiemna sbieħ u attraenti. Mosse faċilment se taqal għamek trabbejt. Jiena naf il-bint farum bħala ommi issa, i rabbietni, irrid nibqa' magħha. Għandi futura u hekk. Dik hija raġuni però. Mosse kien lest li jieħu il-deċiżjoni li ma jibqax li iwarrab il-pjaċiri ta' dnub. Għaliex għax għaraf illi dawk il-pjaċiri ta' dnub iwaslu għal-ġudizzju. Iwaslu għal-ġudizzju minn għand Alla. Għandna pass, pereżempju, fil-kitta Ġob. Ġob qiegħed ikellem lill-ħbiebu u jgħidilhom f'kapitlu 21 vers 7. Għaliex jgħixu l-ħżiena, jixjieħu, iva, u jitqawwew fis-seta'. Isu huwa skandalizzat kif il-ħżiena għandhom suċċess fil-ħajja. Nisilhom jitwettaq magħhom, quddiemhom u r-rimi tagħhom quddiem għajnehom. Djarhom huma fis-slem, ħelsin mill-biża' u l-għasluċ tal-Alla mhuwiex fuqhom. Il-fatt hu kien marradi, kien tilef kollox, l-għasluċ tal-Alla kien fuq li kellu l-biża' tal-Alla. Imma fuq il-ħżiena għalla s-lux tal-Alla mhux fuqhom, il-gendus tagħhom għamel u ma jfallix, il-baqra tagħhom tferra u ma tkorrix bħal ħrief jitilqu ż-żar tagħhom u wliedhom jaqbżu u jisfnu, jgħannu bit-tambur ċetra u jitbardu bid-daq ta' sfafar, jgħaddu jiemhom fil-ġid. Però xejt issa. U f'moment jinżlu f'saltnet l-imwiet. F'moment daqqa fil-jaw
u fillu mumiex. Għalhekk jgħidu lill-Alla, itlaq minna, aħna ma rridux nafu bit-triqatek. Minu dan li jista' kollox biex aħna naqduh u x'se naqilgħu jekk nitolbuh. Hija problema. Il-fatt li il-ħżiena ħafna drabi ipappuha fid-dinja. Ipappuha u jpappuha sewwa. U pappuhom fuq ras il-miskin, ras it-twajjeb. Ġeremija pereżempju jgħid l-istess ħaġa prattikament f'Ġeremija 12 vers 1. Jgħid int ġusta mulej meta jien nilmenta miegħek. Iżda ħalli nitkellem miegħek fuq il-ġudizzju tiegħek. Għaliex il-ħżiena għandha rriżq? Għaliex in-nies ħżiena jirnexxu qed jgħidlu? Għaliex huma ferħana dawk kollha li jimxu bil-qerq? It-tweġiba hija dejjem illi dak huwa biss għal ħin qasir. Għal ħin qasir. Pawlu jafferma illi hemm ġudizzju. Hemm ġudizzju. U Mosse ħad deċiżjoni tiegħu fid-daw ta' dak il-ġudizzju. Rumani 2 vers 5 jgħidilna blebużija ta' qalbek u qalb l-għandiema inti qiegħed taħżen fik innifsek l-għadab għal jum tal-għadab meta jidher il-ħaq ġust Alla illi rott lil kull bniedem skont emilu. Mosse kien jaf li jekk ħajibqa' igawd il-pjaċiri tad-dnub fil-palazz aktarx milli fl-ħamak il-ludi. Jinaqat mal-lut fit-batijiet tagħhom kien għada pitada se jitħallas skont emilu. Il-fidi hija kuraġjuża u twassalna iva biex namlu deċiżjonijiet qawwija. Li nippreferu li nkunu immaltrattati. Għajdu li intom kieku nużaw ir-raġuni u ngħidu immorru mal-ħamla, immorru mal-kurrent. Għalfejn għandna noqogħdu nargumentaw ma dakum għal ieħor u nuru nafusna antipatiċi. Vera? Nippreferu li jiena preferi li kulħadd jilqani, kulħadd jitbissimli. Imma dik hija propjament it-triq il-wiesa' illi twassal għat-telfien. Jesu seħilna biex nimxu it-triq dejqa. Ippreferha mosse jippreferha il-maltrattament bħalma qal Ġesu berkin intom meta n-nies jippersegwitawkom u jgħajrukom. Minħabba ismi. Ifirru tenna f'dak il-jum. Għax ħlaskom huwa kbir fis-smewiet. Għax hekk ukoll għamlu lill-profeti li ġew qabilkom. Mela, li preferi tippreferi l-maltrattament u tippreferi wkoll li tkun identifikat mal-poplu tal-la. Illi ejjew nammettuha, il-poplu tal-la huwa dejjem f'minoranza fid-dinja. Dejjem f'minoranza x'kejkna. U min uħobb ikun f'minoranza? Min uħobb ikun f'minoranza? Li aħna ħobbu li nkunu mitlufin fil-folla tan-nies. Frattant Mosse prefera li jkun identifikat mal-poplu tal-Alla l-istess bħalma Alla illum il-ġurnata jsejħilna biex nagħmlu l-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Pawlu qal lil Timotju qallu aħrab ukoll ix-xewat ħżiena taż-żożija, imma fittex il-ġustizzja l-fid il-imħabba slim ma dawk li sejħu lill-mulej b'qalb safja. Mhux din mhix avventura waħdi qed jgħid. Illi jien ħa ngħix ta' Kristjan waħdi. Ħafna nies hawnhekk jitqarqu. Jaħsbuna Kristjani u ma jridu ikollhom x'jaqsmu mhux hemm mal-Knisja tal-Alla. Mhuwiex dak il-metodu tal-Alla. Illi aħna għandna nfittxu s-slim ma dawk li sejħu lill-mulej b'qalb safja. Għalhekk hija importanti li aħna nidentifikaw nafusna flimkien bħala l-poplu tal-Alla x'kejken kemm x'kejken ma jimportax. Ma jimportax. Għalhekk ħafna. Għalli għafna bisimna. U allura li tkun identifikat mal-poplu tiegħu bħal mam il-Mosse hija waħda mid-deċiżjonijiet li ikollok tħallas għalija iva, però finalment hemm il-premju tagħha. Il-filosofu Kant għalkemm ma kienx Kristjan jgħid xi ħaġa tajba. Jgħid jiena rqadt bil-ħsieb illi l-ħajja hija pjaċir. Però stembaħt u skoprejt li hija dmir. Ħafna nies jaħsbu li ġew fid-dinja biex igawdu, biex jiġu pjaċir u daqshekk.
Il-ħajja d-dmir, xinu d-dmir tagħna li narfu lill-Alla? Li narfu lill-Alla, inħobbuh u naqduh. Għax dik dak huwa l-iskop tal-eżistenza tagħna. Inqas minn hekk, inqas minn hekk ħad tkun żvijat serjament. Serjament. Ħaġa oħra, il-fidi tippreferi il-premju tal-Alla. Il-fidi tippreferi il-premju tal-Alla. Xi ħaġa impressjonanti kemm Alla lil-uliedu matul l-iskrittura kollha iwedna li premjana. Li premjana għall-lealtà tagħna lejh, għall-ubbidjenza tagħna lejh, għall-fiduċja li aħna nuru fih, għas-servizz li nagħtu mal-proxmu tagħna. Ġesu jgħid dak kollu li intom għamiltu ma' l-iżgħar fost tuti, iskom għamiltuh miegħi. Il-fidi tippreferi il-premju tagħna. Vers 26 jgħidilna li Mosè ikkonsidra l-għajb tal-Kristu bħala rikkezzi jew għana akbar mit-teżori tal-Eġittu, għax kien qed iħares lejn il-premju. L-għana impressjonanti, kif għajlek il-Mosè ikkonsidra l-għajb, il-mistija ħanajdu hekk tal-Kristu. Kif kien jaf dwar Kristu? Għamlek għanna indikazzjoni illi n-nies tal-antik, n-nies anke ta' nies illi għexu qabel ma twila Ġesu Kristu, kienu jafu dwar il-miġja tijaw, li eventualment Alla kellu jibat salvatur din id-dinja. Impressjonanti ħafna. Kien jaf dwar Kristu, palma Abram kien jaf dwar Kristu. Ġesu nifsu jgħid illi Abram ral-jum tijaj u raħ u feraħ. Anke meta kien jissagrifika lill-ibnu Abram, tajjeb, imbagħad il-post semmih Jahweh Jireh il-mulej jipprovdi. Abram kien jaf li Alla eventualment kelli jipprovdi il-ħaruf tas-sakrifiċċju li bih jitneħħew id-dnubiet tagħna. Allora dik l ħaġa, però Mosse hawnhekk jgħidlek ikkonsidra għal darb'oħra qed niltaqgħu ma' din il-ħaġa. Illi l-fidi ma tagħmilx għażliet bl-addoġġ. Għażliet bl-emozzjonijiet tagħna. Għażliet kif ifettlilna. Imma bil-fidi kapaċi npoġġu bil-qiegħda u nirraġunaw l-affarijiet. Nikkalkulaw, niżnu, nagħmlu lista tal-vantaġġi u l-iżvantaġġi. Tajjeb meta Mosè kien qed joqrob il-jum meta jgħid isma' ħanitlaq mill-palazz ma lilek dejjem ikkonsidrit bħala ommi, jiena ħanitlaq u ħammur mal-poplu Lugdi. Taħsbu Mosè jagħmilha bl-addoġġ id-deċiżjoni? Le, kalkula. Għaw kħat jgħetina, ikkonsidra illi ikun majjeb u kritikat u majjar minħabba Ġesu Kristu bħala teżor akbar mit-teżor tal-Eġittu. Għandkom idea kemm kien pajjiż sinju l-Eġittu dakinhar? Enormi kien sinju. Dak il-pajjiż illi għadhom sallum il-piramidi fl-Eġittu. Imbnew qabel Mosè dawk jerġa'. Kien pajjiż ta' opulenza, ta' rikkezzi, ta' abbiltà architettonika mill-aqwa. U Mosè qal li aħjar nkun majjar minħabba Kristu, dak huwa teżor ikbar mit-teżori kollha tal-Eġittu. Għal darba oħra naraw kemm il-fidi hija wis ogħla mir-raġuni ġvera. Mosè kien qed iħares lejn il-premju, qed iħares lejn il-premju illi finalment għal kemm ikoll imbagħad bħalissa finalment hemm il-premju. Din it-tama illi żomna illi tgħinna nippersveraw. Il-ħajja ta' Mosè inqalbet minn xaħxieħ għal tixwik. Minn ħajja komda għal ħajja ta' tbatija. Minn sodda ta' ward għal gradilja ta' tbatija. U dan għamlu Mosè bil-fidi. Bil-fidi. Prefera li bati. Prefera li bati. L-lum għanna raġunaw għanna nħarbu għad batija, ġvera. Naħar ma toġobniex, jekk xi ħadd jekk dana tajdu bil-loppju, ħadd għamli bil-loppju ġvera. Għax min jagħżel li bati intortament. Tur ħin hemm bżonn tbatija. Niftakru l-Ġesu rebaħna li nnifsu bit-tbatijiet ta' ruħu bil-passjoni tiegħu fuq is-salib. C.S. Lewis, l-awtur
Inglis. Jgħidilna Alla jpesbsilna fil-pjaċiri tagħna. Meta kollox ġej tajjeb u kollox ġej żombor u kollox ġej kif suppost. Alla jpesbsilna fil-pjaċiri tagħna. Ikellimna fil-kuxjenzi tagħna. Iżda jgħajat fl-ġihad tagħna. Meta għandna ħajja ta' uġieħ u ta' sofferenza. Għalajku għalla għet jaddilek messaċ, għet jaddilek messaċ ċar, illi ħajja prezenti miex kollox, miex kollox, anzi hija biss il-bidu, hija l-ħajja li tiddetermina x'ħajja ħajkollok fl-eternità. Lewis ikompli jgħid it-tbatija hija l-megafonu ta' Alla biex iqajjem dinja truxa. Għalhekk hawn it-tbatija fid-dinja. Alla jrid għajjimna mill-apatija spirituali tagħna. Allura, Mosè prefera l-premju tal-la, jaħsaqsik fejn huma r-rikkezzi tiegħek? Fejn huma r-rikkezzi tiegħek? X'tip ta' rikkezzi tippreferi? L-issa sitra lil-Lut, kapitlu 13, vers 13, tgħidilna għalhekk ħanħorġu lejh lejn Ġesù barra mill-kamp u nerfgħu l-għajb tiegħu fuq. Bħal ma għamel Mosè, irridu nerfgħu l-għajb ta' Ġesù fuq nafusna. Bħal ma Ġesù kien maltrattat u kien majjar, minn kollox kien majjar. Li kellu xitan li twielet bl-immoralità vera, li kien mġnun, minn kollox ħajruh. Għax ippretendi li d-dinja titratta lilek? Ħanħorġu barra mill-kamp u nerfgħu l-għajb tiegħu fuqna. Għaliex? Għax nafu li hemm il-premju. Hemm il-premju, Rivelazzjoni 22 vers 12, Ġesù jgħid ara se niġi dal-waqt u ħlasi u miegħi. Biex inħallas il-kull bniedem skont hemm ilu. Meta Ġesù jerġa' jiġi għat-tieni darba, ġej biex jagħmel ġudizzju mill-bnedmin kollha. U jgħid ħlasi u miegħi biex inħallas biex irrott lil kull bniedem skont il-ħajja li jkunx fuq dil-art. L-aħħar punt, il-fidi ma ċċedix għall-pressjoni tad-dinja. Il-fidi ma ċċedix għall-pressjoni tad-dinja. Meta Mosè ma biex jiddefendi dak il-ludi mill-Eġizzjan u qatlu u ħbih fir-ramel u l-ħaġa saret magħrufa. Mosè infatti jgħidlek li beża u ħarab lejn art Midjan fejn hemmhekk imbagħad iż-żewġ kellu żewġ ulied u 40 sena wara mbagħad wara li Alla ħarġu fl-umiltà għax Mosè kellu bżonn ikun umli vera wara 40 sena fil-palazz u kulħadd isellimlu jinżar kubtek quddiemu. Kellu bżonn ikun umiljat. U kif umilja Alla? Karriera ta' 40 sena jira n-naċ. Ma jaf ħadd bih. Fit-desert ta' Horeb. Immaġinaw, x'karriera ta' Alla biex iġi f'postu biex ikun ta' bilħa il-feddej tal-Lut. Biex imbagħad jaġi jibatu, batu ta' 80 sena. Ħafna minn naħsbu ta' 80 sena tkun bloqt u spiċċajt. Mosè beda xogħlu ta' 80 sena. Ix-xogħol vera tiegħu bdiet ta' 80 sena. U mit ta' 120. Mosè ma ċedix għall-pressjoni tad-dinja. Vers 27 jgħidilna bil-fidi ħalla l-Eġittu warajh bla ma beża mill-għadab tas-sultan. Interessanti kif fl-estudi jgħidilna li beża u ħarab. Però Mosè kien jaf illi da mhux it-tmiem. Da mhux it-tmiem. Mosè kien jaf li Alla kellu jinqeda bih biex isalva lill-poplu Ludi mill-iskjavitu. Tal-Eġittu. U kellu jiġri 40 sena wara, immaġinaw. Mosè ħalla l-Eġittu warajh bla ma beża mill-għadab tas-sultan għax issaporta bħalli kieku qed jara lill-inviżibbli. Wow. Wow. Għaliex dik il-ħajja ta' kwalità li naraw f'Mosè? Il għaliex għax bħalli kieku qed jara lill-Alla illi huwa inviżibbli. Kull ġurnata, kull moment irridu nimxu bħalli kieku Alla qed jarana u aħna qegħdin naraw lill-Alla.
Issa alla ovvjament wa spirtu ma jidirx, wa spirtu infinit ma jidirx. Però l-fidi tagħna bil-fidi aħna narawh. Nafu li wajem, nafu li wapprezenti. U bħalma qal David, kapaċi ngħidu aħna l-mulej wa d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej wa l-qawwa ta' ħajti, minn min għandi nitwerwer? Mhux se ma twerwirx mill-faraun, ma twerwer minn ħadd, iva ħar prekawzjoni tiegħu, warrab, warrab, però mbagħad meta wasal iż-żmien Alla dielu għallu jiena senibatek għand u liet Izrael. Mose tant kien wasal f'pożizzjoni li jotli nifsu l muxejn u l mhux kapaċi li dakinhar meta dielu Alla fil-siġra taqbad minn għama tinħaraq ġablu ħames skużi biex ma jmux. Ħames skużi, għallu min jien, min jien, ibgħat xi ħadd ieħor. Ma kienx jaf li Alla kien qed iħarġu matul dawk li 40 sena. Għalhekk D.L. Moody, forse smajtu bih il-famus evangelist Amerikan, fuq il-ħajta Mosej għajtek, kara. Jgħid Mosej għatta l-ewwel 40 sena ta' ħajtu, jaħseb li hu xi ħaġa. 40 sena oħra jitgħallem li mhu xejn, u l-aħħar 40 sena jiskopri x'kapaċi jagħmel Alla biex xejn. Vera? U dak huwa l-modell li Alla jridna insegu aħna nfusna. Niġu fid-dinja konna kburija u naħsbu li kollox idur madwarna u ħadd irid tisservina. Trid tiġi deċiżjoni li le. Ġesu jeħtieġ jikber, jien jeħtieġ niċċekken. U meta Alla mbagħad jumiljana biżejjed. Imbagħad jollina biex iva jagħmel anke meravilji bina bħalma għamel Mosa. Vance Havner, awtur Amerikan, jgħid li Mosè ra l-invisibli, ra l-Alla invisibli, għażel l-indistruttibli, hawn il-għażla ta' Mosè, għażel saltna illi ma tintemx. Is-saltna tal-Eġittu, morru l-Eġittu, x'fadal. Eba piramidi qedijaw. Mill-li għamlu l-farawni. Mosè għażel l-indistruttibli u għamel l-impossibli. Wow! Mosè ra l-invisibli, għażel l-indistruttibli u għamel l-impossibli. Għaliex? Għax ma kienx lest jaqa għal-pressjoni ta' dinja. L-autorità tiegħu ġaba minn għand Alla. Kif għattilkom fil-bidu l-aħwa. Dinja l-ħajja tagħna. Il-ħajja illi matula rridu nħuddu d-deċizjonijiet tagħna. U rridu nħodduhom sew. Rridu nħodduhom mhux għax ħadd ieħor jew l-emozzjonijiet tagħna jiddettaw hekk. X'jrid Alla minni? X'qed jgħidli? X'qed jgħidli fil-ktieb qaddis tiegħu? Kull darba naraw kemm nies kbar appellaw lin-nies biex il-lealtà tagħhom tkun fejn supposti. Għandna l-Elija pereżempju. Meta l-poplu Rudi kien prattikament nesa lill-Alla. Oħsi kien ħsibu biex jadur Alla tfolozz u Baqal u jagħmel l-axera u affajt moqżiż oħra tal-paganiżmu tan-nies ta' madwarhom. Elija, il-profeta, fuq il-Karmel għalilhom fl-ewwel stat 18-21. Elija resaq lil poplu kollu u għalilhom kemm se ddumu bejn ħaltejn. Kemm se ntumu minn għama tieħdu deċiżjoni? Trid toħdu għad-deċiżjoni. Jekk il-mulew Alla, imxu warajh. Iżek Baqal, imxu warajh. U l-poplu ma wieġbux kelma, ovvjament. Ir-realizza kemm kien ħati, illi kienu rridu jaqdu lill-Alla, rridu jaqdu l-Balaim ukoll. Issa x'ikun? U l-istess ħaġa li nagħmlu aħna llum, ilma ħa naqdu lil Sidna Jesu Kristu, jew lil nanfusna, lill-passjonijiet tagħna, lis-soċjetà tagħna biex noġbuha.
Elija ċan far il-poplu Ġozwe u kol fil-xjuħitu. Laqqa l-xjuħ ta' Izrael. U kellimom billi għalilom, jekk jidrilkom li huwa ħażin li taqdu lil-mulej, għażlu intom il-lum għal darb'oħra irridu nażlu. U ma nistax nipposponuha, ma nistax nħalluha għal 5 snin oħra dil-ħaġa. Għażlu intom il-lum lil min tridu taqdu. Lill-allat li ddew mis-sirjietkom in-naħa l-or ta' xmara, jew l-allat tal-amurin li intom qegħdin fartom. Iżda ngħid għalija u għal dari aħna se ngħaddu lill-mulej. Ġozwe kien ħada, kien ilu l-ħada id-deċiżjoni illi jien u l-familja tiegħi ħanaqdu lill-mulej. Deċiżjoni għalija deċiżjoni ta' den l-istess għamel Mosè. Propjament qabel ma miet fil-ktieb ta' Deuteronomju li huwa jisuq it-testament tiegħu fejn kellem l-Iżraelin u fakkarhom fil-patt ta' Alla li Alla kien għamel magħhom. Fid-Deuteronomju 30 vers 19 jgħidilhom insejjaħ is-sema u l-art biex jiġdu kontra tagħkom. Qed jgħidhom dinja xi ħaġa serjissima. Insejjaħ is-sema u l-art biex jiġdu kontra tagħkom li jiena qed inqiegħed quddiemkom illum il-ħajja u l-mewt, il-barka u s-saħta. Għalhekk għażel il-ħajja. Innotaw, lo qed ikellhom fil-plural intom il-koll qed inqiegħed quddiemkom il-ħajja u l-mewt. Imma mbagħad għażel il-ħajja, lazem tkun tiegħek personali. Ma jistax jagħmilha xi ħadd ieħor għalik. Ma jistax tagħmilha martek jew żewġek għalik. Ma jistax jagħmluha l-ġenituri tiegħek għalik. Għażel il-ħajja biex sew int u sew nistlek tgħixu biex tħobb il-mulejla tiegħek u biex tisma' leħnu u biex tingħaqad miegħu. Għax u ħajtek. Alla u ħajjitna. Alla rivelat f'Sieġ Ġesu Kristu huwa l-ħajja tagħna. Ġwan jibda l-Vanġelu tiegħu billi jgħid fih kienet il-ħajja. U l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Din hija d-deċiżjoni tagħna. Favur jew kontra Kristu. Ma tistax tkun neutrali. Ma tistax tkun neutrali. Ġesu qal min mhux miegħi u kontra tiegħi. U min ma jiġbors miegħi jxerred. Id-deċiżjoni li aħna nidentifikaw ruħna ma' Kristu mingħajr bstija, mingħajr riserva. U allura sussegwenti tek li kull jum nejxu għall-glorja tiegħu għax hu ħajjitna. Jien u l-ħajja. Jien u l-ħajja. U dawk id-deċiżjonijiet imbagħad jissarfu f'ħajja eterna, f'xirka indescrivibbli, f'komunjoni perfetta ma' Alla li ħalaqna. Li ħalaqna għalih innifsu. Li fdina għalih innifsu permezz Ġesu Kristu.